l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Is-Segretarjat Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta nieħdu uffiċjalment esibizzjoni ġdida li se tkun qed tagħti ħajja lis-settur marittimu waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru għax-Xjenza Interattiva l-Esplora. Din il-wirja li ġġib l-isem Dive In qed issir possibbli grazzi għal teknoloġija ġdida li tinkludi ologrammi b'figuri ta' bosta ħut u annimali marittimi kif ukoll robot interattiv. Dan l-investiment li għalih ġew allokati mal-50,000 € qed jisir bilan li jitkabbar l-għarfien fl-ekosistemi tal-baħar waqt li sejn biex jitkompla jikber l-interess fl-istess ċentru għax-xjenza interattiva. B'hekk l-Esplora jibqa' xempju ta' suċċess tal-avvanzi xjentifiċi li qed jseħħu f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Esplora, Olaf Mikkej, spjega x'wieħed jista' jara f'din l-esibizzjoni permanenti. Ninsabu tassew kontenti hawnhekk ġewwa l-Esplora għaliex issanna di l-eżibizzjoni permanenti fejn ħadd titratta r-riċerka marittima flimkien mat-teknoloġija. Hawnhekk se jsibu issa wkoll ologramma li ħaturi speċi tal-baħar kif ukoll robot interattiv li jismu Pepper li tassew ser ikun popolari mat-tfal, adulti, familji li ħajjiġu jżuruna hawnhekk ġewwa l-Esplora. Fisem l-Università ta' Malta, il-professur Alan Dejdun qal li din il-wirja l-ewwel pass biex Malta jkollha l-ewwel esibizzjoni tal-baħar wara ż-żewġ esibizzjonijiet li hemm fi Gżira Wċija. Żied jgħid li Malta tagħmel parti mill-Alleanza CEU li tinkludi 9 universitajiet minn Norveġja sal-Mediterran bilan li jittellaw aktar programmi, riċerka u avvenimenti kulturali bejniethom. F'kumment lil One News, il-professur Dejdun saħaq kemm importanti li l-pubbliku jeduka ruħu dwar il-konservazzjoni tal-baħar. Ħafna mill-poplu Malti ma jaf kważi xejn dwar il-baħar. Ġo anke fil-ġenerazzjoni iż-żgħar anke sempliċement isem tal-ħut bil-Malti laqas jafu x'inhuma, jiġifieri laqas jieklu ħut pereżempju. Jiġifieri allura hemm bżonn kbir tal-għarfien għax kif għadt anke jien llum fuq il-preżentazzjoni tiegħi, inti ma tistax tipproteġi xi ħaġa li ma tifhimx u li ma tapprezzax. Jiġifieri l-ewwel iridu nrawmu dan l-apprezzament tajb fil-qlub tan-nies li l-baħar huwa lil hinn minn naqra veduta, minn forsi mort inxarrab naqra saqajja. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti spjega li din il-wirja hi parti minn sensiela ta' proġetti għal qasam marittimu f'pajjiżna. Dan huwa minn sensiela ta' proġetti fejn tidħol riċerka fil-marittimu, imma anke dan l-istess proġett dak li rajna llum huwa wieħed minn numru ta' esebiti. Hawnhekk aħna ġewwa l-Esplora rridu nagħtu esperjenza differenti, esperjenza aħjar nerġa' ngħid għall-istudenti, għat-tfal tagħna kif ukoll għal ma min jiġu jekk huma ġenituri, gwardjani, nanniet, eċċetera.